Barry Portelli, ġuvni ta' 23 sena, b'karattru ferriħi u pożittiv għall-aħħar li f'tem ta' 4 xhur ħajtu nbidlet ta' taħt fuq. Barry għaddej minn ġlieda ta' kuljum kontra Ewing sarcoma, kanċer li jolqot l-għadam u huwa rari ħafna. L-inkwiet għal-Barry beda meta kien iħoss ħafna tingiż f'saqajh. Jiena bdili minn saqajja, hawnhekk il-fimer, l-għadma twila, l-ikbar għadma l-għandna fil-ġisem. Kont inħossisom bħal tingiż, needles. Min xar għal xar, imma tiġri għand tabib jgħidlek eżempju masil miġbut, masil fjammat, nerf fjammat, xatka. Min kollox. Jgħid li ma jagħtix tort lit-tobba għax l-istil ta' ħajja li kien jgħixu bil-ħanut tal-hairdressing u immodellar kien jirrikjedi ħafna sigħat twal bil-wieqfa. Allura kienet naturali li wieħed jaħseb li l-uġieħ kien riżultat ta' hekk. Wara li jagħmel ħafna testijiet, Barry iltaqa' mal-onkoloġista tiegħu u minn hemm sar jaf is-sitwazzjoni. U fil-fatt kien ħareġ ir-riżultat li hu l-Ewing sarcoma. Imbagħad beda jgħidli għandek hemm. Qed sirt naf li għandi cancer ukoll qiegħed f'ħafna tibnadi. Qed imma m'hemmx tagħmel, issa mhux inutli se ħanoqgħod ngħidhom dawn il-ħaġiet. Barry Portelli bħalissa għaddej bil-kemoterapija u wasal fl-aħħar ta' trattament. Jinsab iħares il-qudiem biex ikun jista' jagħmel l-operazzjoni tal-bone transplant meħtieġa. Jgħid li l-operazzjoni li għandu bżonn ma ssirx f'Malta iżda fl-Ingilterra jew l-Istati Uniti. Riċerka minn hawn, riċerka minn hemm inċempel l-Amerika u hekk u saqsejt. 3/4 ta' treatment jiġini viċin il-150,000 euro. Ġewwa l-Amerika. Barry għandu għajnuna ġejja minn ħafna ħbieb permezz ta' attivitajiet ta' fundraising u anki żewġ kontijiet bankarji fejn jistgħu jitħallew donazzjonijiet hemm. Imma mill-ftit li għandna dejjem anke ta' puttinu tajnihom u hekk, laqqas biss kont noħloma li xi darba neġi fis-sitwazzjoni jiena. Imma tinduna l-qalb tan-nies kemm kbira meta ituk dik in-naqa żgħira